Signori, permettili nippreżentalkom lil-Luċija, it-tifla tagħna għarusa lis-sur Enrico Asa. Benistant li dal-waqt ikun hawn. Din l-oħra hija l-mara tan-neputi tiegħi, it-tabib Anacleto Canataci. Kif ma tixrobx? U ħallina minnek, issa nieħdu qatra flimkien. Kamrier, nejxendi jekk jogħġbok. Kemmi allegra kif insomma soċjetà waħda. U dawn is-sinjuri ma jieħdu xejn? Kif? Ġaħattu? U billi allura ma terġawx? Ankor! Kamrier, lestu x-xorb għal kulħadd. Senjew, wasal id-dottor Folnor u l-mara tiegħu Armorju. Min? U dejka Fulġenzu Armorju ma nafx. Fulġenzu Amalia, ejdlhom jgħaddu. Għaw xi ħadd ġieħ ta' zaqja għaw? Le għala. Mettux li ġit tabib. Ġibi xi komplimana, jieħu parti fil-festa. Issa tara, sinjura, ġiet ukoll il-maga tiegħu, l-aktar waħda li tippretendiha fl-imdina kollha, għax Billi Robija l-Belt jidrilha li hija superjuri għan-nisa kollha tawn. Ma ngħidx li m'għandix ħmeħdi għax taf titkellem bit-Taljan, taf bl-Ingliż, tilbes tajjeb, iżda mhux kif tippretendi. Ara pereżempju ma ġembek ikolli ngħid li tagħmel brutta figura, daqs kemm int sabiħa u qalbek ħanina, ħobża u sardina. M'għandi l-ebda dubju. Imħatra li ma tafix il-Bilbejli. Il-Bilbejli x'inhi? Sinjuri, għandu jkun wasanna tajjeb. Propju fil-waqt. Poġġu, dal-waqt ma'kom, xti xorbu, xendi, whisky and soda jew birra. Kemmu ħelu dan it-tabib? Imma kemmi goffa din il-mara. Mini? Garso, ipprepara ftit rosellinu xi erba' pasti. Sur Fulġenz, nippreżentalek lis-sinjura tan-neputi tiegħi Anacleto. Is-sinjura mill-Belt? Iva, twelid stadas rjali l-isfel u trabbejt balzunetta. Xajnejn sbiħandu tal-ħali. Bej, ċentri, it-tok tal-aristokrazija li smaħħom jgħidu. Ħareġ kulħadd kuntente, iddevertix kulħadd kif konna nixtiequ. Isa binti kun allegra, vivaċi, hu eżempju fuq is-sinjura. Għallija fidejja, jekk intubu fl-imkien 15 il-ġurnata nħarriġilek għal kollox. Brava, u jien par obbligat wis, Għallik mill-komplimenti, jimma nas dawn il-ksuħat. Suħat, dawk suħat għala. Zeza, okot attenta kif titlaq il-klim hawn, immodra l-sinek ġiħ minn rabbik, għax inkella fl-aħħar se ninkabdu. U iva jinċet. Ejd li xetta xaqqa sindu najt. Għatlu li ma tħobbux il-ksuħat, u dal-għodu waqt il-pranzu għajattata għajma l-kallu. U skur li najat għajma l-kallu. U għadak is-surmas li kelli ħdejja beda jilab briġlu rifisni rifsa kien għoddu għattabni. Sew fuq il-kallu beda jafas jabarrilu. Iżda se tkun daqsxejn prudenti. Bravo, darbohra la teħdaqqa ta' pon. Uff, xi dwejja ħallini minnek trid. Issa, meta jidrilkom immorru nduru dara maswali ta' ġewwa, għandi 4 kwatri ta' min jarhom għax verament sbieq. Mela mhux palti għax ħlif-santi m'għandix imtentla mal-ħitan. Titħaq is-sinjura allegra dejjem, ek sewwa, ek brava. U skur mela bil-kettum. Ajma entu kollu ċikun allegra, dur li dawra bokkina! Kemmi ħelba l-magħati jak nebuti meta tagħmel din il-mossa, dur li dawra bokkina! Dur li dawra bokkina, ħeffa ta' ballerina, dur li dawra bokkina tibsa xejn. Dur li dawra bokkina, taħt is-swar tal-imdina, fuq il-bejt fil-kantina, dur li tnejn. Dur li dawra bokkina, sbejħa Marte Karina, forsi ftit li batina tejn tal-fejn. Moda ġdida kull fejn ħares, kollu sokko xejn mukares, dur li dawra bokkina kull passejn. Dur li dawra bokkina, f'tal-vapur xi kabina, sanke ġewwa sentina jgħid kulħadd. Dur li dawra bokkina, il-bessew li skarpina, dur li dawra bokkina tiqaf Dur li dawra bokkina, lejju l-klim daqs Berlina, Paola Ginta u ċettina f'triq jew xatt. Moda ġdida kull fejn ħares, kollu stokko xejn mukares, dur li dawra bokkina kull passejn.
Dur li dara bocchina, kull passej.